Insellmilkom illum it-tnejn l-ewwel ta' Ġunju, festa ta' Marija Omm il-Knisja. Nilqakom għal qudiesa u Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nafdaw f'idejn Ommna Marija llum lil dawk li għaddejjin minn xi forma ta' tbatija. Niftakru b'mod speċjali f'dawk li tilfu lil xi ħadd mill-leżiż tagħhom minħabba l-virus COVID-19 u li ma setawx jakkumpanjawhom fl-aħħar mumenti ta' ħajjithom. Noffru din il-qudiesa wkoll suffraġġju għall-erwieħ ta' dawk li mietu bil-virus. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Marija Omm il-Knisja biex nistgħu niċċelebraw kif ixtaq din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla missier il-ħniena ibnek il-waħdini fuq is-salib tagħna lill-Ommu il-Verġni Mqazza Marija bħala Ommna. Amen nitolbuk li bil-għajnuna tal-imħabba tagħha il-Knisja tiegħek ju tifraħ bid-dosija ta' wlieda tiġbor dejjem fi ħdana l-familji kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan u flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm, mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ, li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt. X'indaħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Ndri, Filippu u Tumas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu bin Alfew, Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U maqudin qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija, Omm Ġesu u Maħutu, il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-All. Salm responsorjali, ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek o belt ta' Alla. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek o belt ta' Alla. Il-mulej bena lil Sion fuq l-għoljiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-għamajjar kollha ta' Ġakobb. Ngħidu flimkien, ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek o belt ta' Alla. O belt ta' Alla, ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek, u dwar Sion jingħad il-koll, il-wieħed u l-ieħor twildu fiha, u Alla l-għoli nnifsu iwettaqa f'posta. Ngħidu flimkien, ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek o belt ta' Alla. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm, u jannu huma u jisfnu dawk kollha li jagħmlu fik. Ngħidu flimkien, ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek o belt ta' Alla. O Verġni ħinja li nissilt lill-mulej, o Omm imbirka tal-Knisja li tqawwi fina l-Ispirtu tal-Iben tiegħek Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek.
F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb jaqaf ħdejha, qal lill-ommu Mara hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal għandi l-aġġ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall huma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba tal-isopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħal qal kollox hu mitmum. Imbagħad mejjer rasu u rattruħu. Billi kien jum it-tħejja tal-Għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-ġisma jibqgħu fuq is-salib għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Il-kelma tal-mulej. Lil Marija narawha bħala omm il-Knisja diġà fil-bidu tal-Knisja. Meta kif smajna miktib tal-Atti tal-Apostli kienet miġbura flimkien mal-Apostli jitolbu. L-Apostli jidher li fehmu malajr dak li għamel Ġesu fuq is-salib meta lil Marija għalilha hawn hu ibnek u lil Ġwanni d-dixxiplu l-maħbub qallu hawn hi ommok u minn dak il-ħin Ġwanni ħada għandu. Hemmhekk fuq is-salib Ġesu lill-ommu ta' lilna bħala omna ħalli tkun hi l-omm li tmexxina fil-ħajja tagħna. Kien qisu fuq is-salib it-tieni tħabbira lil Marija. L-ewwel tħabbira meta der l-Anġlu Gabriel lilha u qalilha li se ssir omm Alla. U hawn meta Ġesu qalilha li se ssir omm id-dixxiplu jirrappreżenta d-dixxipli jiġifieri omm il-Knisja. San Ġwanni Pawlu t-tieni jgħid hekk fuq Marija omm il-Knisja jgħid bil-maternità tagħha Marija tħaddan lil kull wieħed u waħda u lil kulħadd fil-Knisja u tħaddan ukoll lil kull wieħed u waħda u lil kulħadd permezz tal-Knisja. Għalhekk għandna dill-omm li hi omm il-Knisja li tkompli il-ħidma tagħha mis-sema. U bliema mod hija omm tagħna jkolli niffurmaw il-Knisja. L-ewwel nett billi tidħol għalina, tinterċedi għalina. Hemm dik it-talba li ngħidu brabta mar-Rożarju li kultant ma nifhmuhiex tajjeb. Hija talba fejn ngħidu Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. Għalik ma tfissirx Ġesu qed jitlob għaliha, imma għall-kelma tiegħek, għall-interċessjoni tiegħek, Ġesu jisma' t-talb tagħna. U dan ifakkarna dak li għamlet fit-tix ta' Kana, meta proprju hekk għamlet, meta ndaħlet biex tgħin b'kelma waħda li qalet il-Ġesu. M'għandhomx inbit u ħallit fidejh. U Ġesu li s-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx,
Għal-kelma tagħha bidel l-ilma f'inbit. Għalhekk Marija tidħol għalina, tinterċedi għalina. Marija hija wkoll dik li takkumpanjana fil-mixja tagħna f'ħajjitna. U għalhekk nafu li magħha għandna biha permezz tagħha għandna dan l-appoġġ li għandna bżonn fil-ħajja tagħna. U ju takkumpanjana tiblina anki bl-imħabba tagħha bħal omm u turina dejjem it-triq it-tajba. Dik il-kelma li qalet li l-aħħar kliem propjament li qalet li mniżżel fl-Evanġelju fit-tixta Kana, għamlu dak li jgħidilkom hu u l-parir li tagħti lilna u takkumpanjana. Ħarsu lejn Ġesu, imxu fuq il-kelma tiegħu u tafu li mixjin fit-triq it-tajba. Marija hija wkoll dik li tipproteġina mill-ħażen u għalhekk tipproteġi lill-Knisja, speċjalment mill-qerq, milli bl-ingann taqbad triq żbaljata. U Marija hija dik li tallimna nitolbu bħalhom il-Knisja. Talb ta' tifħir bħal mamleti ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, talb tar-rabta mar-rieda talla hawn jien il-qaddejja tal-mulej isir minni skont kelmtek u talb anke fis-silenzju. Fiskiet meta bħala aħna nitalmu nożżu il-kelma ta' Alla fiskiet, nitolbu fiskiet ta' qalbna. U għalhekk Marija hija l-omm li għandna bħala Knisja u tkompli tmexxina hi fil-ħajja tagħna billi tidħol għalina, takkumpanjana, tipproteġina, tallimna nitolbu. U hekk tgħinna wkoll li nsiru nixbħuha. Għax Marija mill-Knisja wkoll ġbija ta' dak li l-Knisja għandha tkun iktar mal-Knisja tiġbaħ lil Marija, iktar tkun Knisja skont il-qalb ta' Alla. Ningrazzjaw il-mulej li tagħna dil-omm u nitolbuh li bħala Knisja aħna dejjem nożżuha u nħobbuha u nimxu magħha il-mixja ta' ħajjitna. Irresqu issa talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għamel li dejjem inħarsu lejn Marija bħala dik l-omm illi tmexxina f'ħajjitna u l-isbaħ eżempju ta' kif għandna ngħixu l-ħajja tagħna nisranija nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tiftakar f'daw kollha li mietu speċjalment dawn l-aħħar ġranet biex tilqaħħom fi ħdanek u tagħti anki l-faraġ lil dawk illi sofrew it-telfa tal-eżiż tagħhom. Nitolbuhom. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li tilfu x-xogħol jew qegħdin friskju li tilfu x-xogħol biex tagħtihom l-għajnuna illi jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ftakar mulej f'dawk kollha li huma waħedhom għamel li jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Talbu tkun ma' dawk kollha li qegħdin bħalissa jaħdmu u jagħtu s-servizz tagħhom lill-morda, tgħin ukoll lill-morda u tgħin ukoll lil tant volontiera li qegħdin b'xi mod jew ieħor b'dedikazzjoni jgħinu l dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U rresqu dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Omna Marija, Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqin kollu. Għax fit jubitek tajtna l-ħobs li għedin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqin kollu x'fit jubitek tajtna l-inbit li għedin nofrulek frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej midejh is-sagrifiċċju għat-tifkir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tagħna u jbdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija mill-Knisja nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fl-opra tal-fidwa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Int ħarist lill-Verġni mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel, żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek u ħejjejta biex ikun jixilqilha tkun omm ibnek. Fiha u rejt il-bidu tal-Knisja l-arusa tiegħu sabiħa bla tikmix u bla teba. Hi il-Verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek, il-ħaruf bla ħtija li jneħħi d-dnubiet tagħna. Int ħtarta fost kulħadd biex tkun l-avukata tagħna quddiemek u tajta lil poplu tiegħek bħala xempju ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli u ferħ kbir nfaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxered għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna
li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, irrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħanniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejja. Flimkien ngħidu talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja, fiċ-ċakontana nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bil-għajnuna ta' Marija Verġi Om tgħallem il-bxara tajba lil ġnus kollha u timla l-art bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lil-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u jqaf' Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna dak li twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġener erbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal
tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma it-talb tagħna dak itwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobiet ħarisna minnat tal-infern u ġeneru kollha u għin dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta żietna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak itwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif issemmi da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana.
tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-tana dak twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minn-nar tal-infern u ġeneler kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija ppreżentat lil bena Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafr minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mperek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenerer kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li jisma' talbtana, dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn-nar tal-infern, u ġenna l-rwek kollha u jgħin dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jissiru fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mira ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf.
Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. wardna mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mill-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. u Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu iben tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġin Qadsa Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-salt tagħna l-dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqassa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla flanġu l-qaddisin kollha tiegħu,
Ek naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk illi ma setawx jinaqdu magħna filgħodu. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna, nawguralkom il-koll il-kumplament tal-jum it-tajjeb.